L-erba' filgħodu natat l-aħħar tislima lil David Mejlaq podologu li dejjem fit-texlijin l-oħrajn u li dejjem kien bit-bissima fuq wiċċu, tbissima li kienet sinonima mal-karattru ta' Mejlaq li ħadem mhux ftit għall-komunità mustija u mhux biss. Kliem il-patri Ġiżwita Patrick Magro waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-aħħar tislima lil David Mejlaq fil-Bażilika tal-Mosta iddedikata lil Santa Marija. Waqt l-omelija tfakkret il-passjoni li biha David kien jaħdem kemm mal-pazjenti u kif ukoll fil-volontarjat, ġie deskritt bħala persuna bi prinċipju u valuri sodi fej fittex ukoll li anke jkun edukatur mill-aqwa. Fost il-Mostin Mejlaq serva l-kważi 15-il sena bħala kunsiller bejn l-1998 u l-2008 u bejn l-2010 u l-2015. Mejlaq kien ukoll l-ewwel segretarju ġenerali tal-Forum SMEs tal-Partit Nazzjonista u kien ukoll wieħed mill-fondaturi ta' dan il-forum. Fost dawk li mlew il-Bażilika Mostija kien hemm qatt ta' deputati, uffiċjali u attivisti tal-Partit Nazzjonista, fosthom il-Viċi Kap għall-ħidma fil-Parlament David Agius, is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley, membri tal-Kumitat Lokali tal-Partit Nazzjonista kif ukoll dawk li ħadmu miegħu fil-Kunsill.